L-għada ta' traġedja, skit kważi surreali fiż-żona ta' Tinjef ta' Sliema. Xena tranquilla li tostora l-kollox dak li ġara biss ftit ta' sigħat qabel f'dan il-post li kieku mhux għax-xema li tpoġġiet b'tifkira tal-vittma żagħżugħa. Tfajla Taljana ta' 15-il sena li kienet toqgħod San Ġwan tilfet ħajjitha traġikament meta waqgħet minn gallerija fir-raba sular ta' waħda mill-binjiet ta' dan il-kumpless fil-periferija ta' Tinje. L-inċident seħħ it-tlieta għal ħabta ta' 9 ta' filgħaxija. Fil-post tal-inċident immedjatament waslu l-pulizija mill-Assa tad-Distrett kif ukoll tim mediku, madankollu dan kien kollu għal xejn. Il-vittma ġiet iċċertifikata mejta fil-post mit-tabib tal-emerġenza. Sissa għadu mhux magħruf x'wassal għal dan l-inċident u l-pulizija għadha għaddejja bl-investigazzjonijiet biex jistabilixxu x'ġara eżatt it-tlieta filgħaxija f'din il-blokka ta' appartamenti. Dwar il-każ infetħet inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Odri Demikoli li qed tkun mejjuna minn diversi esperti. It-tfajla Taljana hija t-tielet fatalità f'5 ijiem wara li nhar it-tnejn sewwieq ta' mutur tilef ħajtu fi triq il-Kosta u l-ħamis pustiera żagħżugħa mietet waqt li kienet għadha kif bdiet il-ġurnata tagħha tax-xogħol.